It-Teatru Manuel nieda l-programm artistiku tiegħu għall-istaġun li ġej, li huwa mifrux fuq 9 xhur ta' produzzjoni kulturali u artistika. Il-programm li ġie ppreżentat mid-direttur artistiku Adrian Mamo jinkludi aktar minn 50 produzzjoni li bejnietom joffru pjattaforma għal kbir ta' artisti individwali u entitajiet lokali bħal Sfin Malta u l-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Il-programm ivarja u jinkludi kull forma ta' arti performattiva, minn drammi bil-Malti u bl-Ingliż għal kunċerti klassiċi, mużika kontemporanja u jazz. Se jitellaw ukoll 5 opri, xhieda ta' diversità u l-kwalità li t-Teatru Manuel irid joffri lill-udjenzi tiegħu. Id-direttur artistiku qal illi li wieħed jitla' fuq il-palk quddiem udjenza huwa privileġġ kbir li jġib miegħu wkoll responsabbiltà u faħħar il-ħidma tat-tim tat-teatru li wara l-eleganza u l-maestà tal-binja jaħdmu bla qiegħda biex jitrasformaw il-kitba f'realtà artistika fuq il-palk. Nikkollaboraw ma' ħafna nies, ġifier mal-Orkestra Nazzjonali ta' Malta, mal-festivals, per esempio il-Valletta Baroque Festival jew l-International Arts Festival. Plus ma' ukoll ħafna kumpaniji teatrali privati. Ġifieri nagħtu pjattaforma lil ħafna artisti, nistgħu ngħidu eluf ta' artisti matul dan l-istaġun. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonici qal li dan il-programm jara li l-kultura tibqa' aċċessibbli għal kulħadd u nota kif dan it-teatru huwa prova ċara ta' kemm il-bib huwa miftuħ għal kulħadd. Elenka wkoll deċiżjonijiet li tieħdu fi snin riċenti li fi kliemu saħħu l-opera tat-teatru bħal meta lieta amministrattiva infirdet minn madik artistika. Intant il-programm il-ġdid jitfadawl fuq id-dinja tat-teatru f'diversi forum u jkompli jikkonferma r-rwol ċentrali tat-Teatru Manuel fil-ħajja kulturali Maltija u Mediterranja.